Imut l-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici li ħalla din id-dinja fis-sjad bikrin tas-Sibt filgħodu fl-età ta' 89 sena. L-eks mexxej Laburista kien it-tielet Prim Ministru fl-istorja ta' pajjiżna minn wara li Malta saret stat indipendenti u serva bħala Prim Ministru bejn l-1984 u l-1987. Mifsud Bonnici mexxa l-Partit Laburista mill-84 sal-1992 iżda baqa' attiv sa snin riċenti mhux biss fil-qorti iżda wkoll bil-ħidma tiegħu kontra dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u l-attiviżmu qawwi biex jinżamm ħaj l-ispirtu tas-soċjaliżmu veru. Laqqas naqbel ukoll mal-politika soċjali. Jidilli li minkejja l-ġid kbir li għamel il-Gvern Laburista għal klassi tal-ħaddiema u għal klassijiet l-iktar meħtieġ bżonjużi tal-popolazzjoni xorta waħda. Il-politika mhijiex politika soċjalista u jiena nippreferi li l-partit jerġa' jħadden il-politika soċjalista tal-imoddi. L-avukat Carmenu Mifsud Bonnici kien deskritt mill-kollegi tal-qorti bħala persuna ta' qalb tajba u li kien jgħin fejn jista' lil dawk anqas ix-xurtjati fosthom klijenti u kien jgħinhom fix-xogħol legali u privati li kien jagħmel anke barra l-qorti. L-eks Prim Ministru kien iħobb jaqra ħafna l-aktar kodba u rivisti politiċi. Bin Lorenzo Mifsud Bonnici u Catherine Buttigieg, Carmenu twilet f'familja involuta sew fil-politika. Ħuħ Antwan, ex-deputat nazzjonalista u segretarju parlamentari, fil-waqt li kuġinuh Ugo Mifsud Bonnici, ex-ministru nazzjonalista u president emeritu. Carmenu Mifsud Bonnici għandu 2 ħutu bniet u 3 ħutu subin. Meta kien żgħir ta' 6 snin beda jattendi l-iskola tas Sorijiet u wara l-iskola elementari tal-Gvern, il-Liċew tal-Gvern u l-Università. Kien involut f'diversi għaqdiet taż-żgħażagħ, l-aktar fiż-żgħażagħ ħaddiema nsara. L-eks Prim Ministru kien beda jaħdem bħala konsulent tal-General Workers Union fl-1969. F'Mejju tal-1980 Domintov kien ħatru bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista u f'Ottubru tal-1981 wara li l-Labour seraq dik l-elezzjoni bis-siġġijiet Mintoff ħatar lil Mifsud Bonnici bħala s-suċċessur tiegħu u għalhekk ġie co-opted fil-Parlament f'Mejju ta' sena wara. F'Settembru tal-1983 Mifsud Bonnici kien inħatar deputat Prim Ministru u assenjat l-edukazzjoni, responsabilità illi żamm sal-1986. Dan kien żmien turbolenti għall-istudenti Maltin fejn saru numru ta' protesti minn ġenituri u mill-poplu ġenerali biex jiġu salvati l-iskejjel tal-Knisja. Fit-22 ta' Diċembru tal-1984 wara ir-riżenja ta' Mintoff, Carmenu Mifsud Bonnici kien ħal ġurament bħala Prim Ministru biex bekk sar l-ewwel Prim Ministru Malti mill-indipendenza li ħal ġurament mingħajr ma kontesta elezzjoni ġenerali. Fl-1985 Mifsud Bonnici kien in-negozjatur ewlieni wara l-ħtif tal-Eġipter li fih inqatlu 60 mit-92 passiġġier li kienu abbord l-ajruplan, wieħed mill-aktar kapitli koroħ fl-istorja ta' pajjiżna. Sentejn wara, Carmenu Mifsud Bonnici kien tilef l-elezzjoni tal-1987 u mal-ħruġ tar-riżultat u kien der fuq it-televiżjoni ma' Edi Fenekadami biex jassigura tranzizzjoni kalma u baqa' jservi bħala kap tal-oppożizzjoni sal-1992 meta wara t-tieni telfa elettorali irriżenja biex ħadlu postu Alfred Sant u għażamm is-siġġu tiegħu sal-elezzjoni ta' wara fl-1996. Għalkemm kien waqaf mill-politika, Mifsud Bonnici kien dejjem voċiferu kontra dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Għandna aħna inħarsu s-supremazija tal-Kostituzzjoni Maltija. Fl-2003 waqt il-kampanja ta' referendum Mifsud Bonnici flimkien ma' numru ta' laburisti oħra kien nieda l-kampanja l-Indipendenza Nazzjonali, is-CNI, u wara ingħaqad mal-Forum Maltin Inqumu. U għalkemm Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea fl-2004 u baqa' jemmen fil-prinċipji tiegħu u aktar minn hekk baqa' jitkellem b'saħħa favur il-valuri soċjalisti.